Ġimgħa wara li l-Oppożizzjoni pruvat tallega li l-Gvern mhu jagħmel xejn fil-qasam soċjali, il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS u l-Caritas iffirmaw ftehim ta' 4 miljun euro biex il-Caritas tkun tista' tkompli ssaħħaħ il-programmi ta' riabilitazzjoni għal vizzju ta' droga. Waqt l-iffirmar tal-ftehim fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana, id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt qal li dan il-Public Social Partnership se jkopli 3 snin li ġejjin u se jintuża għal servizzi differenti. Huwa ftehim li kopri firxa ta' servizzi, għandek servizzi fil-komunità għall-individwi bi problema ta' droga, il-servizz fil-komunità għall-familjari, u mbagħad iċ-ċentri residenzjali tax-shelter għall-irġiel, il-programm il-komunità terapeutika ta' San Blas u il-programm residenzjali wkoll għan-nisa. Qal li minħabba li s-servizzi huma bla ħlas, għotjiet bħal dawn huma kruċjali biex persuni vulnerabbli jingħataw sosten immedjat meta jfittxu l-għajnuna. Din l-għajnuna hija kruċjali, il-Caritas tiddependi ħafna minn dawn l-għajnuniet, għandna numru kbir ukoll ta' benefatturi li jgħinu u jaħdmu magħna in partnership, però il-kollaborazzjoni mal-Gvern hija kollaborazzjoni essenzjali biex aħna nkunu nistgħu inkomplu dal-legat ta' servizzi fis-snin li ġejjin. Waqt li firmar tal-ftehim is-Sur Gatt qal li matul is-sena li għaddiet, il-Caritas tat lajnuna lil madwar 700 ruħ li nħakkmet mill-vizzju ta' droga u madwar 500 qarib tagħhom. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Farzone fakkar li l-Gvern għandu impenn soċjali b'saħħtu f'kull aspett tas-settur, tant li kważi terz tal-fondi tal-pajjiż imorru għal dan il-qasam. Ngħid biss ukoll li s-sena ta' qabel kellna 10 miljuni u dis-sena telgħu 12 miljun. U għandna madwar il-fuq minn 40 Public Social Partnership li għandna ma' NGOs, ma' entitajiet tal-Knisja, illi huma wkoll barra nef ovvjament biex ngħidlek rikorrenti allowances u hekk dawn huma xi ħaġa ngħid jien they put the cherry on the cake u juru wkoll sens ta' solidarjetà veru anka bejn l-istess istituzzjonijiet li jaħdmu f'dan il-qasam tant kruċjali. Dan il-ftehim jingħaqad ma' bosta inizjattivi oħra ta' dan il-Gvern biex persuni mirkuba mill-vizzju ta' droga jingħataw l-aqwa terapija u tkun effettiva biex jerġgħu jintegraw fil-komunità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.